Lura f'Mejju kienet ħarġet il-konferma li l-poplu Malti Wawċi ġie mitlub li ħallas iż-żejjed tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Dan wara rapport mhux uffiċjali li tħejja mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u li sab illi l-konsumaturi ġew imġela jħallsu miljuni żejda. Iżda wara dan kollu Mirjam Dalli għadha mingħajr soluzzjoni. L-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien ammetta fl-2018 li kienu jeżistu anomaliji fil-mod kif l-Arms kienet qed tikkalkula il-kontijiet. Fl-2018 il-Partit Nazzjonalista kien saħaq li skont studji kummissjonati mill-partit innifsu 80% tal-kontijiet analizzati dak iż-żmien kellhom xi forma jew oħra ta' dan l-hekk imsejjaħ żball. Dan kollu brabta mal-kontijiet li jinħadmu bis-sistema prorata fejn fost oħrajn minn sampil tal-kontijiet tal-elettriku bl-NAO isib varjazzjoni ta' aktar minn 10 euro fi 32 kont fost 85 li ġew eżaminati. Mistoqsija mit-Times il-Ministru Mirjam Dalli saħqet li ċ-ċifri għadhom qed jiġu studjati u li kwalunkwe sistema magħżula m'għandha taffettwa l-ebda settur jew familja li jagħmlu minn kollox biex inaqsu l-konsum tal-enerġija tagħhom. Qed inħarsu lejn il-figuri, kwalunkwe sistema li niddeċiedu bħala gvern ma tistax tiġi simplifikata jew tippenalizza lil xi ħadd, qalet Mirjam Dalli u żiedet li l-gvern ikun qed jistenna r-rapport finali tal-NAO qabel ma jieħu xi deċiżjonijiet dwar din il-kwistjoni. Il-Gvern Laburista diġà ilu 3 snin li wiegħed li din is-sistema kellha tiġi riveduta wara li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien wiegħed li jekk kien hemm lok fejn is-sistema titjieb, il-Gvern kellu jieħu azzjoni. Jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-Arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Il-Gvern Laburista ilu mill-2018 b'rapporti li l-Arms kienet qed tiċċarġja lil poplu iż-żejjed iżda dwar dan kollu baqa' ma għamel xejn. Riċentament il-Partit Nazzjonalista ħa inizjattiva oħra biex isemmi l-vuċi tan-nies. Dan meta nġabru l-ismijiet ta' dawk li huma interessati jiġġieldu għal din il-kawża ġusta.